ġili kollok libliba t-sokkor? ħatik xallu x-prova l-lu. ħafna. Kont sa ngħidlek bija, għamilt wedda miegħi nnifsi illi ma noħux ħelu għal-randan. Waqajt. Għala xejn. U tfarfar kompli miexi sul Bonaci. Going forward, ħanitlob l-Sinjura Romina illi meta tmorru tixtru fl-imkien, tfakrek naqra biex jixtri dak li jgħidulu cottage cheese. Dan il-cottage cheese. Għana hemm problema oħra. Di? Cottage cheese. You don't like cottage cheese? Kompli, malxiex. Yes, mela, fiħ amino acid jgħidulu dan. Marruf bħala glutamin, il-glutamina. Ma dik hija lactose. Ma jidirlix, pero I stand to be corrected. Il-glutamin ma jidirlix li huwa assoċjat mal-lactose. Kompli. Jista' inti forsi qed tistaqsini dwar il-ġobon? Il-ġobon jista' jkun. Anyway, mela. Min minna jista' jieħu cottage cheese, dan huwa wieħed mill-aktar tipi ta' ikel rekomandat għal min ġieli jew ta' spiss ikollu cravings ta' zokkor. Fil-verità ġisimna ma jkunx qed jikkravja. 3 grams għandhom lactose il-cottage cheese. Hemm minnu sensittiv ħafna li ma jistax imissu. U hemm forsi aħer. Naħseb cottage cheese li huwa. Naħseb iva. Jista' jkun probabbilment. Iva, naħseb hawn. Mela issa fix-xirja ħaninkludu l-cottage cheese. Imma sena fik mhux titgħidlik biss, please. Il-cottage cheese jista' jisupplixxi ċikkulata. Craving, le, l-craving, jidħilek il-craving. Mela inti ġismek meta jkun craving, meta jkollok. Jkollu dik lebliba ta' ċikkulata u qed isejjaħlek għax għandu bżonn xi ħaġa partikolari. Dik xi ħaġa mhijiex il-ħelu. Tajjeb ta' min niftakru illi l-ħelu huwa xi ħaġa reċenti ħafna l-bniedem. Fi żmien Zemżem ma kienx esisti ċikkulata. X'kienu jagħmlu dawn kienu jmotu xejn affattu. Frott. Mela fost l-oħra, deżert naturali bħal mejja frott. Però dan il-glutamin jgħidulu illi jista' jkun supplement ukoll il-glutamin. Ġifieri fuq parir ta' tabib u anke pharmacist nistgħu ngħidu anke trab li ħaltuh mal-ilma. Però insibu f'ammonti iżgħar dak li jgħidulu il-cottage cheese. Jettajt illi biex nifhem sew. Jettajt illi hemm xi ħaġa fit-zokkor. Li lilek iġġielek illi inti ġersaq lejn it-zokkor. Apparti li hija addictive, apparti li tik ċertu feel-good for hormones. Interessanti hija di illi jisibu li pereżempju ħafna junk food jgħinna biex aħna nakkumulaw iktar stress. Mela jekk jien diġà stressjat ħafna, ħadd ċertu comfort food jismu miegħu. U bekk nassorbi niflaħ għal aktar stress. Allura mhix xi ħaġa illi hija